Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia komplet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Lauren Scicluna ta' 22 sena u Francesco Fenech ta' 21 sena, iż-żewġ soldati li jinsabu mixlija bil-qtil tal-Assassi Sulejmane ta' 42 sena mill-kosta tal-Ovorju u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ immigranti. Il-kuntistabbli Raymond Savone xed li dakinhar tal-qtil għal-ħabta tal-11 ta' filgħaxija irċevew telefonata li kien hemm raġel mejjed fit-triq tal-ġebel. Qal li malli waslu fuq il-post l-uffiċjali tal-pulizija sabu r-raġel ta' ġilda skura li talabhom jieqfu. Xed li kif resqu fuqu ir-raġel qalilhom li kienu sparawlu fil-parti privata tiegħu u kellu jittieħed l-isptar. Xed ukoll l-eks surġent Manuel Saliba fejn dakinhar kienet jaħdem fl-Aġenzija għal-ħarsin tal-ħaddiema li jfittxu l-ażil. Saliba xed li dakinhar kien daħal immigrant li kien ferut u kellu bosta biċċiet tal-ħaxix imwaħħal mal-ħwejjeġ li kien liebes. Għalkemm damu biex jifhmu lil xulxin minħabba l-lingwa, l-istaff fem li kien involut fi ġlieda. Madankollu fi stadju aktar tard, l-istaff seta' jinnota li r-raġel seta' ntlaqat minn karozza. Saliba spjega li l-immigrant għamel ammont ta' ħin mitluf minn sensieħ. Il-Maġistrati Ian Farrugia ordna li l-arma li allegatament intużat fil-qtil ta' l-Assassi se tintbagħat l-Olanda għat-testijiet ballistiċi. Ingħad li l-arma se tiġi ttestjata mill-Istitut Forensiku Olandiż f'The Hague. L-espert mibgħut mill-Istitut Forensiku mistenni jixhed dwar ir-riżultati quddiem il-qorti aktar tard dan ix-xahar. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Keith Arnaud. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.